Kif din il-ġimgħa se tkun iddedikata s-saħħa mentali ġiet organizzata diskussjoni wiesa f'attività li tellet apposta bis-sem ta' diversi professjonisti u entitajiet li jaħdmu fis-settur tas-saħħa mentali f'pajjiżna. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Etienne Bela spjega kif din l-attività saret bilan li tindirizza l-isfidi li ġib magħha s-saħħa mentali u li taffettwa lil kulħadd. Il-professur tal-psikjatrija Anton Grek semma kif kien hemm żieda qawwija fl-aħħar snin fil-każijiet b'kundizzjonijiet bħalma hija d-depressjoni b'ċifri li jlaħqu l-150% wara l-Covid. Il-Ministru Abela sostna li qed jiġu magħrufin dawn il-fatturi li qed jaffettwaw is-saħħa mentali u ma jistax ikun li wieħed jibqa' ċass u ma jsir xejn. Qal li wieħed irid jara l-konklużjonijiet li se jkunu qed joħorġu mid-diskussjoni u wara issir evalwazzjoni ta' kollox bilan li tiġi riformata s-sistema. Rigward anke t-tabu li jeżisti, il-Ministru tkellem fuq dak li anke bħala professjonisti qed jaħdmu fuqu. Aħna nixtiequ li dat tabu jieqaf, l-istigma trid tieqaf. Il-professur Grek qed jitkellem li in parlance aħna kif nitkellmu bejnietna xi ħadd li jkun marit bis-saħħa mentali intallaw hemm fuq. Dik hija xi ħaġa li aħna bħala gvern kommessi li tieqaf. Irridu dik hija xi ħaġa li rridu neradikaw. Fuq dik nista' ngħid li dak it-tip ta' stigma u tabu aħna rridu neqirduh, mhux nattakkaw, neqirduh. Fil-kummenti li ta' s-Segretarju Parlamentari għall-Anzjanità Attiva Melkin Pola Ġużgalja qal kif anke bħalissa tiżidu aktar is-servizzi tal-psikoġerarkija, il-kura psikjatrika fost l-anzjani fejn f'ħidma ma' diversi esperti se jkunu qegħdin jaħdmu anke fir-residenza San Vincenz de Paul. Semma kif mhux se jkunu qed jaħdmu ma' residenti biss fejn anke ftit ta' żmien ilu tnediet l-Istrateġija Nazzjonali dwar il-kura tad-dimensja f'pajjiżna. Tkellem kif minn barra l-persuni li jkunu jbatu dawk ta' madwarhom ikunu suġġetti għal problemi psikjatriċi wkoll, hekk kif jaraw lil dawk li iħobbu qegħdin jiddeterjoraw qudiemhom u ma jistgħu jagħmlu xejn. Naħsbu wkoll f'dawk in-nies in conjunction anke ma' psychogeriatricians li qegħdin hemmhekk ukoll ġewwa s-sala u allura magħhom aħna ħankunu qegħdin naraw li anke għal dawn ir-relatives inkunu qed nilħqhom ukoll, ġifieri mhux l-aspett ġeriatriku biss imma anke mmorru lil hinn minnu ħalli nkunu qegħdin naraw u nifirxu kemm jista' jkun iktar nies ħalli nkunu qed ngħinuhom b'mod holistiku. Dak huwa l-impenn tagħna u determinati li nwettquh.